Aktar minn 12,000 mit-tifel u tifla qegħdin jattendu Skola Sajf li qed jiġi offrut f'59 ċentru f'Malta u Għawdex, fosthom fl-iskejjel primarji kif ukoll f'ċentri ta' riżorsi. Skola Sajf li għadha kemm fetħet il-bibien tagħha ser tkun qed torganizza sensiela ta' attivitajiet li jgħinu l-itfal jitħarġu fil-ħiliet tagħhom u fl-istess waqt ikunu jistgħu iqattaw il-ħin liberu tagħhom mod aktar siewi. One News mar fl-iskola primarja tal-Fgura fejn staqsa l-itfal dwar l-esperjenza tagħhom waqt Skola Sajf. Jiena ommi u missieri ikunu xogħol u d-dar ma nħuġ gost, allura deċidejt li niġu Skola Sajf. U nilagħbu futbol u sports u hekk. Nudu gost mal-ħbieb. Biex inqatta l-ħin u nieħu gost ma' sħabi. Konna nagħmlu attivitajiet, marru outings. Ma xid-dar ma tantx ikolli x'nagħmel u dejjem nagħmel ħbieb ġodda u nieħu gost hawnhekk. Nagħmlu ħafna activities, dejjem nivvintaw affarijiet ġodda, u nagħmel ħafna ħbieb differenti. Ġej Skola Sajf biex nieħu pjaċir ma' sħabi. Mort 4 snin. Crafts, nilagħbu ħafna futbol u ħafna activities ukoll. Skola Sajf hija offruta mingħajr ħlas lil tfal li għandhom minn 3 snin sa 16-il sena, fejn dawn għandhom l-opportunità li jiltaqgħu u jitkellmu ma' tfal oħra f'ambjent sigur. Sabiex Skola Sajf tilħaq lil kulħadd u tadatta għall-ħajja tax-xogħol tal-ġenituri. Dan is-servizz ġie estis sal-5:30 ta' wara nofsinhar għal 5 tim fil-ġimgħa. It-tema ewlenija ta' din is-sena hija Living Culture li ntażlet fis-sfond bħala l-Belt Ewropea tal-Kultura ħalli bekk huma jkunu jistgħu japprezzaw aktar u b'mod holistiku l-aspett kulturali. Il-Ministru tal-Edukazzjoni Evarist Bartolo ltaqa' mal-istudenti fl-Iskola Primarja tal-Fgura fejn hawnhekk huwa spjega kif ta' kull sena dan is-servizz qed jiżdied fil-popolarita tiegħu. Tant li din is-sena kien hemm żieda ta' 700 student minn fuq is-sena ta' qabel. Għall-is-servizz qed jingħata bis-sem ta' aktar minn 1800 ħaddiema fosthom child support workers kif ukoll play workers.